4 ta' Jannar, Santa Elisabetta Anna Seton, edukatura u fundatura, għexet bejn l-1774-1821. Din il-qaddisa twildet f'New York City u kienet bint Richard Bailey li kien professur tal-anatomija f'dik li llum tissejjaħ Columbia University. Huwa minn oħra kien l-Arċisqof James Roosevelt Bailey ta' Baltimore. Kienet edukata u mtella fir-reliġjon Protestanta minn missiera li kien Episkopalien. Ta' 20 sena fl-1794 iżżewġet lin-negozjant William Miggy Seton u involvit ruħha f'ħidma soċjali billi għenet fl-1797 fit-twaqqif tas-soċjetà għall-għajnuna tan-nisa Romol foqra bit-tfal żgħar. Ta' 29 sena fl-1803 sabet ruħha armla b'5 tfal meta żewġha miet f'Pisa l-Italja fejn kien mar biex jieħu saħħtu. L-għajnuna u l-eżempji sbieħ tal-familja Kattolika fil-Lecce li laqgħetha għandha meta kienet fl-Italja impressjonawha ħafna u nislu fiha interess fir-reliġjon Kattolika. Wara 6 xhur fl-Italja, Elisabetta Seton marret lura fl-Istati Uniti u fl-1805 il-fidi tagħha fl-Ewkaristija mexxieta flimkien mal-5 ulieda fejn saret Kattolika. Minħabba fekk nisa u ħbieba ħaduha kontrija u abbandunawha. Dr. Dunberg, superjur tas-Sulpizzjani f'Baltimore, stedina tibda skola għal bniet f'din il-belt. Emmejjel ta' ħniena kienu dejjem parti minn ħajjita u għalhekk malajr fetħet skola għat-tfal foqra f'Baltimore bl-għajnuna ta' 4 ħbieb tagħha. L-iskola mxiet il-qudiem u aktar tard is-superjur tas-Sulpizzjani bl-approvazzjoni tal-Arċisqof Karol ta' lil-Elisabetta u lil sħaba regola ta' ħajja. Kellhom ukoll il-permess li jagħmlu l-professjoni reliġjuża u jilbsu l-abitu reliġjuż. Fl-1809 Elisabetta ħadet il-komunità żagħżugħa tagħha f'Eminsburg fil-Maryland fejn hi adottat ir-regola tal-Ulied tal-Karità ta' San Vincenz de Paul. Din il-komunità reliġjuża ġdida tissejjaħ is-Sorijiet tal-Karità ta' San Giuseppe. Fit-19 ta' Lulju tal-1813 Madre Seton u 17 minn sħaba għamlu l-voti u taw bidu għas-sistema ta' skejjel parrokjali fl-Istati Uniti bla ma traskuraw il-qadi tal-foqra u speċjalment ta' dawk ta' kulur. Hi kienet tħarreġ lill-għalliema u hi stess ħejjiet textbooks għall-użu tal-iskejjel. Waqfet ukoll orfanatrofji f'Filadelfja u fi New York. Is-sorijiet tagħha malajr xterdu mal-Istati Uniti u meta hi mietet fl-4 ta' Jannar tal-1821 fl-età ta' 47 sena kellhom diġà 20 dar. Is-sorijiet tagħha llum huma aktar numerużi fl-Istati Uniti u l-kontribut tagħhom fl-edukazzjoni tat-tfal u żgħażagħ huma tassew kbar. Santa Elisabetta Anna Seton kienet iddikjarata qaddisa mill-Papa Pawlu VI fl-1975. Tassew li fost diversi operi li wettqet kienet Santa Elisabetta Anna Seton li waqfet l-ewwel skola Kattolika b'xejn għat-tfajliet fl-Amerika. Imma l-aktar li xtaqt nenfasizza r-riflessjoni tal-lum huwa fuq il-fatt li kienet u kemm nissottovalutaw dan ir-rwol tant meħtieġ fil-Knisja u fis-soċjetà. Papa Franġisku fl-Udjenza Ġenerali tas-7 ta' Jannar 2015 jgħid hekk dwar il-valur tal-ommijiet.
Kull bniedem jaf ħajtu lill-omm u kważi dejjem jaf lilha wkoll ħafna mill-qpija ta' ħajtu, mill-formazzjoni umana u spiritwali tiegħu. Imma l-omm, anki jekk hi eżaltata ħafna mill-lat simboliku, tant poeżiji, tant affarijiet sbieħ li jingħadu poetikament fuq l-omm, ftit hi mismuha u ftit issib għajnuna fil-ħajja ta' kuljum. Ftit hi meqjusa fir-rwol ċentrali tagħha fis-soċjetà. L-ommijiet huma l-aqwa antidu kontra t-tixrid tal-individwaliżmu egoistiku. Individwu ifisser li ma tistax taqsmu, imma l-ommijiet jinqasmu ibda minn meta jilqgħu iben fiħdanhom biex jagħtuh id-dinja u biex jirabbuh. Huma l-ommijiet l-aktar li jobodu l-gwerra li toqtlilhom lil uliedhom. L-Arċisqof Oscar Romero kien jgħid li l-ommijiet iġarbu martirju matern. Fl-omelija għall-funeral ta' saċerdot maqtul mill-iskwardi tal-qattil u tenna dak li qal il-Konċilju Vatikani II. Kollha kemm aħna rridu nkunu lesti immutu għall-fidi tagħna, anki jekk il-mulej ma taniex dan l-unur. Li nagħtu ħajjitna ma jfissirx biss niġu maqtula, nagħtu ħajjitna ikollna spirtu ta' martirju ifisser li nataw fid-doveri tagħna, fis-silenzju, fit-talb, fit-twetti onest ta' dmirijietna, f'dak is-silenzju tal-ħajja ta' kuljum. Nagħtu ħajjitna ftit ftit, iva, kif tagħtiha omm li bla biża' bis-sempliċità tal-martirju matern tnissel f'ġufa iben, tagħtih id-dawl, tredda u trabbih u tieħu ħsiebu b'imħabba. Dan ifisser tagħti ħajtek, dan hu martirju. Soċjetà mingħajr ommijiet kienet tkun soċjetà diżumana, għax l-ommijiet jafu jagħtu xhieda dejjem, anki fl-agħar mumenti, bil-ħlewwa tagħhom, bid-dedikazzjoni tagħhom, bil-fibra morali li għandhom. L-ommijiet spiss jitrasmettu wkoll is-sens l-aktar profond tal-prattika reliġjuża, fl-ewwel talbiet, fl-ewwel ġesti ta' devozzjoni li tfajjel jitgħallem. Hemm minqux il-valur tal-fidi fil-ħajja ta' bniedem. U messaġġ li l-ommijiet li jemmnu jafu jafduh malajr mingħajr ħafna spjegazzjonijiet. Dawn jiġu wara, imma s-sirrija tal-fidi qiegħda f'dawk l-ewwel waqtiet mill-aktar prezzjużi. Mingħajr l-ommijiet mhux biss ma kienx ikun hemm fidili ġodda, imma il-fidi kienet titlef parti sewwa mis-sħana sempliċi u qawwija tagħha. Talba. O Alla, int qaddist l-Elisabetta Anna Setin b'doni u grazzi, bħala omm, bħala mara, bħala edukatura u fundatura, sabiex seta' tgħaddi ħajjitha f'servizz lejn il-poplu tiegħek. Għatina li permezz tal-eżempju u tat-talb tagħha aħna wkoll naslu biex nitalmu u nesprimu l-imħabba tagħna lejk fl-imħabba u l-qadi tagħna lejn il-bnedmin kollha li fihom għandna naraw lilek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.